Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil tkellem f'mass meeting f'Ħażabbar fejn għal darb'oħra attakka bla rażan lill-Prim Ministru Joseph Muscat. M'għandniex Prim Ministru illi huwa kapaċi. Fit-triq fil-qalba tal-lokal fejn spikkaw il-bnadar tal-Partit Nazzjonalista reġa' spikkat lajta barra lillum saret sinonima ma' Simon Busuttil tant li hi għajta l-iktar li juża. U itlaq li issa il-barra minn hawn! Ikkeċċihom il-barra u bil-vot! Simon Busuttil tkellem dwar Malta għalih fl-aħħar 4 snin Malta kienet sejra ħażin. Imma il-mannara issa waqgħet fuq pajjiżna. Edha taqa' il-mannara tal-investitur. Fil-mass meeting tkellem ukoll Beppe Fenakadam li qal il-Partit Nazzjonalista se jsir forza irreżistibbli. Se ssiru forza irreżistibbli.